Bit-traċedja sa tispiċċa l-istorja, ħalli mu nara x'li jiġri. U fejn trid tmur ġoban mela trid taqla ħilaqqa bon, u inti tismagħhom kif huma feroċjati. Jien naħseb iżjed il-feroċjati għalik milli għal-ġoban. Dum benit. Dan għajat kollu mħabba fik. Jista' xi ħadd imur jara x'inhu jiġri. Ġej taradni x'ħaj sur Pippo. Qalbi għada soda da wara l-attentat tiegħek. Siro Pippo fejn kont? Fejn għad il-putija, x'għamilt biha? Kif ma stħajx tagħmel biċċa xogħol bħal din? Kablu x'raskom, kollox qiegħed f'idejn il-pulizija. U kollox se jispiċċa buċċ il-ġid. Tartu sur Pippo, għax għadu kif ċempili l-eċċellenza tiegħu biex nitilqu minn hawn mill-aktar fis possibbli. Daħħaltu li ħija f'nazba, ċempilturu l-edet muġġina. U għentom ivvintajtu dik id-dikjarazzjoni tal-ħtif tal-nepotija fuq il-ġurnali. Għandkom żball il-kol kemm intom. Fil-kwistjoni ta' ritratti jien m'għandix naqsam, wasluli li kienu qed jippreparaw xi ħaġa xi ma nafx. Imma fil-kwistjoni tal-nepotija Temmux! L-pulizija tilhom kollox dan ir-raġel ħażin ħatafni, rabatni bħabel u għalla ħajqotolni. Għod kwita nepotija mhux biżiq lejtin kwita għod kwita taqla xi skiet. Nepotija. Għamilt mas-sur Pippo ma jinteressanix. Imma saddum taqla l-kwiet! Skużi tieta, l-inkwiet int lajtu għax ma tiġi tsija ġiżela tiżżewġ is-sur Pippo. Għod kwita! X'naqt kwita noqgħod kwita? U tkellem iżek naġa. Sur Kapillan, fidejt il-ħabel issa, għax jidher biċ-ċar li għamel Pippo għamlu biex jisalva lilek. Nammet, kont egoist. L-loħti qatt ma xtaqqa tiżżewweġ. Imma bħalissa ma nistax naċċetta li tiżżewweġ is-sur Pippo, għax inkella qed naċċetta. Taħt rikant. qed nifhmek Dumberit u qed tgħid sew. Ma jimpurtax. Nieħu ħtija kollha jien u mmur il-ħabs. Prosit, Subir. Etturi kemm inti raġel umli u onest. U r-raħal kollu sa jibqa' jfaħħar l-umiltà u l-irġulija tiegħek. Pippo. Jaf. Ersama. Għanna dejamant. Ħafna mis-sewa fil-baħal. Imma raġel wieħed biss jispikka. Kif dejjem għandek ġoban. Is-sur Pippo ma hux raġel daqsu. U jekk koħti Ġiżella. Pippo! Irranġew! Irranġew! Is-sur Pippo sinna Ġiżella! Irranġew ħajżewġu! Ma tistax dawn xejn tgħodi minn nies, hemm xi lejn intalhom. Għaddimni ġovan, imma l-emozzjoni għamlet bija. Ara li uħor kem ħadda kbira. Jien ma tlekx? Li ma Ġiżella m'għandikx ċans?
jistax il-laħħaq ma' huma l-ħanut. Għandek raġun Wenz, imma ħadd mir-raħal kollu mħajjar sakristan. Għafimni, jina mux biex id-dajjaqni xogħol ta' sakristan tafx, imma xogħol indeħħil ħaxix fil-ħanut jina. Issa nalla għannetta miskina qed toħod lissa fil-ħanut. Ġovan ma jtikomx daqqatit. Ġovan miskin, għallu ma jistax jirpilja minn dik id-daqqa laħa. Dijem jittama li xi darba ġizella tirrassenja ruħha u tuħulilu baru saħħa. U għamlet żball ma ċettax il-ġovan. Inta għammet, Aħna ma nix beħsibna l-lumu u fimli jiena netta għamat nisa issa. Dak mux Anġlu? Iva, dak Anġlu, dik Lena. X'fettillu? Deħroġ ma' Lena? Jitla mis-sagristan. Għalli l-paga ta' sagristan mux bizzejed biex jizzewġ u jirabbi familja. Ma naħsibx il-paga, għax minn hawn minn hemm jidabbar xi ħaġa dan. Forsi zilħenijiet, isma' tix immorru saħdejhom. Immorru? Immorru. Mela, x'ma mmorru. Għafu da biksibu jiġibu. Mela ma nistamel xej, Wenz. La jiġilum beniti, għana s-sema. Ma taf ma daġin. Grazzi għajt li. Redjon tal. La għalli ma taġin l-ura, la għaslaħħar mill-ħarri biksibu jiġilura. Mux ġej l-ura. Imma tlex li mux ġejlura. Imma għana xewel darba ismanti għalti jishtiquna missjoni fil-Brazil. Taf xifetti l-dum għajt. F'dak il-kas naħseb li jinti l-ħam minn prokum miexek. La għazda kappellan fidejta fuq Wenz. Għalek mux ġejlura. Allura ħuk għallek meta ġej. Inti xaġla biex iġi lura. Għaxet forsi nifissaw id-data ta' t-tieċ. Xorta waħda nistaw niddeċidu minn għajru. Mux aħjar niftemu fl-imkien. Kif se jirru? Ferħan ħafna. Kellu udjenza mal-Papa. Meta staqsejtu meta ġej għalli meta kun ġej nċempillek. Kellu bżonna vaganza jistri ftit. Jikkellu dun salf, ma sa' kem dun bennit mux li għataw ma jista' jsir xejn. Intax ma titħajjax ġoba. X'nagħmel? Sagristan, inti mdorri, jem? Mhux hekk tajt konċi darba ċuċtax, u kont naħdim l iżjed minn sakristan, xħatt. Qatt ma pretendejt xejn tafx. Jew pretendejt ħafna. Tlaqt jenni. Ħalli netta. Kull darba daġi l-taħiru ferita. U għahjera li xtiqot jawden fuqa. Fl-aħħar mill-aħħar qatt ma tatuwiċ. U daħla bras firdi jiżewweġa. Xorti ħażina miskin. Dak kemm il-darba kien arruż dak u ma żewweġ qatt. Da żgur li naf. Imma forsi kieku. Forsi kieku kien. Qatt ma qagħdu flimkien. Ħanoħorġu ħana ser nagħmlu. Naħarġuhu. Jew hekk trid nistgħu noqogħdu naraw television. U lex television. Nifhem rajtu lejn wara lejn television jien. Jiena għalt ingawdija l-Rusija. Issa u minn hemm se dej wasal wiċċek ħalli mor ma noħorġu. Għalli jrid jisib xogħol ieħor. Intu kif jibgħu x'malina mhux? Anġlu ta' persow. Kieku kun nista' nsiblu inti tajb. Kultant jgħid irid jiftaħħanu tal-laħam. La jiġi lura hija msew pjaċir. L-Anġlu kien drab u jablet ħafna. La jiġi lura se jsib ftit tibdil fosthom kamriera. Kamriera? La niżżewweġ mhux se nibqa' d-dar allura ma fux jista' ndur bih. Ikolli gari u żewġi jekk il-bambin irid l-urid. Iva, ma sakemm għadek id-dar. Ikun hemm min u jilħaq jibra sew. Aħjar ma rranġaw xejn. Kultant taf xnejt, li anka l-każin beda jabbanduna issa. U le, dik forja tal-moment, taf kif jindilu jistenna? Għajdikom tafux. Anka għenzu, il-lum jdellaw da. Għamilli wiskinet, għanima! U fikum xi ħaġa ħbib. Xlob Johnny, grazzi. Dannax, burra ħaluko, għabba. Ma, mux femna tafux da. Għalija, ħana minn il-missu. Min il-lejla ġan. Ejja, tirat kmini għalet għandaw ġaħta ras. Mux il-nisa kulkom l-istessin, jiskun murtal tal-festa. U ċ-sparixxeħu għek, xorta għalija, ta' titla għansi boħra Ma tolbet qalbek maħan. No way, jien jisni jekxki farfett. Min fjura għal fjura, min fjura għal fjura. U t-fjura sabiħa kolta.
Ma mhux ismak sabu. Ma mhux ir-raġel tiegħek, mhux ħbib. Ħbibu, anke jien nistgħu nkun ħbib naħseb jew. Biex nagħmel kiex illilek u sakemm jiġi dum benit. U mbagħad insibu sagristan ieħor. Imbagħad meta jiġu għamel it-trid għandx. Qabilha. Ħajkolli Johnny li għaj. Johnny. Eħx taftan? Taftejn u d-dis? Le, ma naddaf nixerrit fix-xemat u kollox li qabadni għanġlu. L-aktar fil-għaxijiet għax jrid noħroġ mal-għusa. Mitix għalus? Għandu xejn, sa max darba jitħarnas. Stenna xi ġifieri jien dejjem xogħol flaxijiet. Inti biex tara toħroġ. Flaxijiet ma rridx xogħol flaxijiet jien. Issa nirranġa l-għijiet. Ġifieri sa nħallas żewġ pagi? Sakemm jiġi dum benit. U dan għadu permezz ta' xogħol. Spero li ma ħad żball, di dar ta' kappellan. Iva. Inti signorina waħda kappellan. Iva, Ġiżella. Għax jiena Sarafina tkellim nabra fuq il-telefon. Kamrira. Viva. Ħaddi. Minuta tax ġibċi affarijiet personali ta' fin. Għadina. Tara kif mhux ikun ħada tkun taħsbu. Vera kell impressjoni differenti. Għaddi għadxej, anzi, ħad pjaċir. Ġifieri kif kollok terġa' tiġi. Biex tiġi intik daqqatit kollox sew sor Roberta, ma neħja minn rasek jekk beħsibek tħajjar li nidħol soru. Binti, kif il-bambin bis jafu? Le, naħu jien ukoll. Tkun kumpenta sew sabiħ, għaw il-kwiet, ħass ċertu serħan. Jisek għedha f'dinja oħra, hux. Imma sor Roberta, inti taħseb li jien maqtuwa biex nidħol soru? Allura, meta terġa' tiġi? Għadha m'għandi xejn x'nagħmel. Għadha nerġa' niġi. Immissa sejra, berrikni. Kun imbirka binti. Imma xi sejra? U le għandi r-rota u barra. U tattenta minn dik ir-rota. U viva. Jien qed nagħmel mill-aħjar li nista'. Imma nġbir li tifhimha mhux daqshekk faċli jisiblu l-impjieg li jixtiequ. Jekk għadu bl-ħsieb li jiftaħ il-ħanut, ejjhom nipprova nġibu l-permessi meħtieġa. Jiena lija jista' jibqa' sagristan. Mhux ta' jipprova impjieg ieħor. Aħjar jibqem, aħjar askur fidu milli mija flajru. Ħajjartu biex meta niżżewġu immorru sqallija u jaħdem ir-raba li kellu missieri, ikabbar id-dwili. Ma tantx naqbadax. Imma kisib lena b'jasru, ikollu l-imbit u jibda jixrob. Tinsiex, missierek l-imbit qatlu u Anġlu jekk ma żżommlux. Ħobba l-qatra. Rispettieh tafx, għax kif jiġiju li ma tarawniex hawnhekk iżjed. Ma nafx kif ħanaqbad nirringrazzja l-ġuħa. La, m'għandex minn xiex. Esma da meta ġej wara kollox. Ma nafx. Il-bira sa sejt il-Ġiżella. Għamil li pjaċi. U lil dik issemmijiex qudiemi. Ma rridx nindaqlek ġovan. Ma nafx xejn toħdu konta Ġiżella, tkun taf li ntilfet wara dak. Jien ippruvajt terfaħħa minn xahar. Ma dak qatt misa tkun kuntent għax min jitwielet tog ma jmutx waħdu, dak li jkwiet jivvintaħ. U ħalejlek dax. Lilek xejn ma jġibek. Il-korrispondenza ħallija fidejja se nieħossib kollox jien. Ħalejlek da. Kollox jien noħod loħsib hawnhekk dejjem kull meta nkun hawn jien. Se nħalli ġovan. Kollox fidejk, ħammu sat niksja. Mur dunsab, mur tieħu ssib, ħalli kollox fidejja, mur. Nirringrazzjak Lena. Dik huwa konċint ma nafx kif kont sanġol kollox waħdi. Jekk ikollok bżonn xi ħaġa u ma tgħidlix tgħid kemm huwa għalija. Aħna dalwaqt insiru ta' ġewwa, issa meta inti u t-tiju kif iż-żewġu, jien ħankun il-neputija. Qatt ma fsaret li se nasal dan il-jum. Kif inti sejra ma' Anġlu? Mhux ħażin.
Fejn tobsorux wara dik ix-xena ta' kollha li għamilna. Imma Anġlu għandu karattru ħelu ħafna. Ara kemm se jinkwita hija la jsir jaf li mhux se jibqa' sagristan. Taf kemm kienu jitlewmu. Imma mbagħad wara li għaddi kollox jisu qatt ma kien xejn. Anġlu kien jisu wieħed minn tal-familja. Forsi jerġa' jibdielu. Min jiġi bħala sagristan ma nafx kemm se jnexxielu jisaddat. Anġlu kien draħli hija u kien jaf imur għal-għajnu. Ġisi nixaw? Marrettejn li Sor Roberta. Dal-aħħar ma nafx kif qed nara. Biex ngħidlek il-verità, lanqas jien ma naf kif qed nara. Ħassret minn ma ġenux. U ma tix tidħol tard fil-għaxija? Naħseb li se terġa' tmur lura l-missiera. Imma qalt li biex aktar se tħallina. Mhux bil-fors sejra lura? Forsi tħajret tidħol soru. Ġezi, laqas li ma nafuwix. Nemxin ta' għamer. Bonġu, sirti klant. Dak ħasil, dak tidlik. Madun sab ta' dija ma li baw dun benit, jgħabda klasik l-sfirek, jaxsil nardwik. Tajt lix ma ġiċ nadifa ta' Tina nadifa, da skem nadifa sagristija. Il-ħobs tiħel minn japik l-għanċ, ġib law, ħajkoll l-għmur neġana senir. Dak li ta' int kollu xajbu li namel jien ħazin. Meta naħsel l-artijin, l-art tanti ġitli, li karaw ċekfija. Dak għalfejn nissa jħobbu jiġu l-qoddis bitbil it-twal. Għadni maftax, dun sar, fassa jkolli nerġa naħsel. La taħsel xej, għassar il-ħin. ġibta fik stafx. X'għandu Forsi nħajja xi ħadd ta' sagristan la inti titlaq. Morista. Għażu. Allura li ħakkeċini? Le, inti mhux fija impjegat. Din kollha ċerejnija minn qabel. Inti ttejn l-Anġlu bla ħlas. Bla ħlas vera naħsib għax għadu ma tani xejta. Ma nafx kif nara jien. Xi kultant naqbad tħares lejja. Kif tinduna l-qbatta tkun pronta tħares in-naħa l-oħra. Vera ma nafx kif nara tajn. Jiena ma nista' ngħid li rajt xejn ħażin fiha. Iftit lilha u tidher mara mill-aħjar. Biżla u nadifa. U fuq kollox tidher mara onesta u ta' min jafda. Ma dan sieħu pjaċir bija naħseb itsir Benit. Jiena diġà għattila biex għalissa ma torbotx qalba mam. Kif qed tajtin għandu minn ma jfux grazzja magħha. Ara s-signorina Ġizi. Kif mort ma Sor Roberta? Taf, x'qabdit nagħmel illum? X'qabdit hekk tagħmel? Nagħlem it-tfal iż-żgħar. Sa tispiċċajnt. Da żgur isma' billi qed immur hemm. U nieħu gost mhux bil-forsejra soru tajjen, nina minnek. Bilħa, għax kontu se tmessuni, għadu kif ċeppel ħija ftit ilu, għandu jasal lura għada. Għarru kaza. Neġi minn barra u ħadd ma jiġi l-ħan l-airport. Isu ma ġeħat. Ma ġeċi mux bissejja ċi pretendetti ġi sur Pippo bil-bandalik. Laqqas li l-għaw xil sena missjoni biex il-daverti mort. Kont najlet mort għamel. Isma jsepp għadaw fidi. Ibaħalli għajem. Uħti fejni. Menjad moħtok. U n-napotija, uġaw? Għara su kappellani, sagristana u ringrazzja l-alla li ġejta li kax misnili li tlaqt. U it-tlaqt it-titlaq. X'minna dik? Ħatta l-grizek titlaq int? Kemm sirt importanti? Tisibu sagristani joħor. Grazzi, hej. Da grazzi minn fuq li ġejta li u paċenzja l-nħobik. Skużani, għanċi minni laqqas bis nafx qed ngħid. Gerfix. Mhux ħad titlaq minn sagristan ngħid. Mhux ġeħat li aħna ġejjin, ħan iżżewweġ. Meta niżżewweġ, xogħol sagristan mhux lejn biex trabbi familja. Jien iktar il-Knisja mill-id-dar. Ma tħabbix raqsek, sa' kemm insibu sagristan ieħor, lest noqgħod miegħek jekk trid.
Mhux ġatlek, Serafina s-seftura. Iva jien qatt ma titla' x-xemx għalija. Niġi hawn sibba Melonja sieħa. Dumpenik nistekwa ċeċej, nistekwa t-diverti. Ma morx niddeverti sur Pippo għall-informazzjoni tiegħek. Kif kont hemm mort inżur ħabib tiegħi, kappellan li joqgħod fraħal kif ngħixu aħna. U għamlu bomba. Ma m'hemmx tagħmel, dik ħajjitna Kalvarju sħiħ. Hemmx tagħmel, xew u għolli hemm għalina. X'inhu? Jien għandi kapitlu fjuri. Ma tlek xejn ħassrej. Però xi li ngħid. Imma jekk noqgħod nirrifletti ftit, jien dejħat ieħor għandi kapitlu fjuri. U intom? Aħna konna ġejjin nilqawk imma Pippo ġatlu ħsara fil-karozza u tela jaħsar idejh fuq. Għadu kienu hemm xilma? X'in tridu li kellest? Ejja ħawar niklu Pippo jib. ġarib xi ħaġa hi. Ma nafx kif qed narak. Xillu li ġrili. Jib tittarani. Takbru bubu? Il-kleb tagħna. Tiftakar meta darba ħarab u dam jumejn maħrub. Tiftakar kemm ħadna gost. Meta ġilura wara jumejn, Missa ilu snin mejjed li xi tiftakar fih. U li ħadd ma ġie għal l-airport. Wara dak iż-żmien kollu msiefer ħadd. Ma mhux ġatlek li kellu ħsara fil-karozza Pippo? Żgur. Ġara ħsara fil-karozza Pippo. Nista' nkun naf x'inhu dik hi. Niġi hawn u nsib teremos ħieħ. Għandu ħejtlaq minn Sagristan u nabodih nitlaq ukoll. Ħadha mhix ċerta li għadlu wkoll li x'aktar se tħallina. Nħad iżżewweġ u jħan nibqgħu mal-kamriera. Nitlaq jien ukoll. Immur fil-ġungla Afrikana. Nabodih fejni. Edha ma' Sur Roberta għall-kunvent. Il-braħ qaqdet hemm ukoll. Ma ħin tolqot hemm, li tolqot barra f'xi karozza. Namilla grob ġovan. Għala, ma wasalt int. Wasalt il-bira fil-għaxija. Namilla gwieħed. Nissik ħajdun berdi ma kemmilek nesint tajt il-vizzju ta' xogħol. Kemmi li ngħid indulsal irnexxielu jaqtal il-vizzijiet ħżiena li kelli. Nittama li qataħħom l kollha il-vizzijiet ħżiena. Ġovan. Ebda, kif il-daw saqna xi ħaġa ta' Jekk se dajna l-gorti naputija u Anġlu tajbi xejn għax naf kollox. Grazzi. madwar li tramadax. ċeta, mill-eċċellenza tiegħu. Tajt xoħħat meta qrajta jien, derit konta b'xi ħaġa u għalhekk dabbart rasek minn hawn. Għal mi kien indirizzjata l-itra? Kienet għal-kappillan. Imma billi int ma konċaw jien kont qed nieħu ħsieb il-korrispondenza, kelli naqra jien. Isma' intilek kważi xarni qes minn għawdax. Tara twila kellek qed ngħid. Għall-informazzjoni tiegħek il-btala tiegħi jinbidlet. F'missjoni importanti mort nejn ħabib tiegħi kappillan li jagħmlu l-bomba. Viva, rajna xi ħaġa. Intant l-awtoritajiet wara li saru jafu dak il-billi kellna fir-raħal jinsabu nkwetatu ħafna u beħsibhom jinvestigaw. Jinvestigaw? X'hemm jinvestigaw? Semmit anki neputija tal-kappillan li għallet raħal ta' fuq. Dwar dawk l-pup li provaw jipprofettaw ruħhom minna. L-għol wieħed int ma qalu xejn ġoban. U dwar dawk l-istaħżiena
li xoħod minnhom jiġi l-Quddis kuljum ma qalu xejn ġoban. Ora sew għedu fil-raqadax għalik du sal f'dejk ta' zokkor. Insomma, għaw għandek littra. Issa għaqla bil-kwiet. Hemm referenza għalik bħala pupu. Pupu. Insomma, huma użawx il-kelma pupu, ma użaw il-kelma bitma, ma x'kien taqra bejn il-linji tinduna xi tifissu. Issa dan it-tant għandu jiġi għaw il-Monsignor Giuseppe Petrini biex jinvestiga minn qrib il-qagħda tiegħek f'dan ir-raħal. U ġej pajżan ħajtħallaq ma' nies u ħadd ma jkun jaf minnu. Ħallejlek intu beniz. Moment, ġoban. Kemm ilu fir-raħal dun sar? Dun sar fl-ewwel tifel mir-raħal. U sal mill-ewwel qudiesa li qaddes qatt ma ċċaqlaq minn dan ir-raħal. Isma', xieraq li fl-aħħar ikollna kappella minn dan ir-raħal mhux hekk? L-għonet trid tkun taf li jiena qatt ma kelli xewqa tiegħi li ndaħħal mara barranija ġewwa dari. Tridu nitla' li naqbad nippakja kollox issa stess. Le, mhux hekk qed infisser. Imma x-xogħol tiegħek huwa delikat ħafna. Taħdem f'dar ta' kappillan, speċjalment f'raħal bħal dan. Fejn huwa raħal żgħir u jġibu l-affarijiet bi kbar. L-inqas xara jfisser. Ħuġġa kbira. Ma jiena xi tifla żgħira, ma nista' noqgħod nilgħab bis-sufarini għax in-nar nibża minnu iktar mill-Barta jan-nar. Mhux hekk qed infisser. U le fimtek jien sur kappillan, tibżax. Is-senjorina Otto diġà kelmitni u wessitni fuq kollox. Tibżax, ħadd mhu se jsib xejn xi jgħid fija. Il-loq diġà għadtilha, imma ħanaġilek ukoll. Għandu jasal fostna. Il-Monsignur Giuseppe Petrini. Se jiġi qotaw? Mhux suppost. Imma għandu jiġi jżurna żgur. Nixtieq li naqgħu bl-aktar mod xieraq. Tibżax, jiena naf kif għandi nġib ruħi ma nies bħal l-eċċellenza tiegħu. Irrid nagħtina potija wkoll. Dan ġej pajżan biex ħadd ma jkun jaf jaqgħed fir-raħal. Ftemna? X'għadha ġej jagħmel dak? Kemm dam il-bot mir-raħal kien hawn il-paċi tad-dinja. Reġġa' ġiew u jerġa' għal li tista' tara. Nistana b'xalfej. Bissur tifla, u ġżella, rajt, insur. Għad baqa l-kwistjoni tal-banda. Għad m'għandniex risposta pożittiva fuqha. Nistenna ftit, forsi jkellna. Għall-arba li tqajt miegħu sur Pippo jingħatlu biex ikellmu ftit. Għalli l-ewwel ċans li jkolli mmur inkellmu. Għadni nistenna risposta. Laħwa, jena ċerta kalma fil-raħal. U li li jabbeżani, jisa kalma ta' għabel tempesta. Meċ li se jerġa' jiġilaw, qed l-awtoritajiet tajruh minn hawn baxx. Kellhom l-informazzjoni kollha fuqu. Anke dawk ir-ritratti għandi informazzjoni li waslulhom kollha f'idejhom. Imma ksir ħajwebbes rasu. Ma ngħidlek, ma nkunx kuntent qabel ma naħed minn hawn qaħwa. Nistennew ftit. Naraw. Forsi jkellmu nirranġaw kollox. Jek ikun jaf salvu ras Italjan. No, salvu bħalissa l-kamera ta' n-nadija. Jaf xejn li għalbi. Tarax. Dak l-għawa meta ma jkunux flus jistaqsiri li punt it-tieħ la sabek beċċuru. Għamna ġejna nagħmlu. Għax ħanaħdem ma' wieħed tal-ġalat hawnhekk. Allura li jixritni miegħek. Iżid ċans għandi oj, waħda sabiħa bħalek miegħi, Ixieħlew, dal-boħra msekati fejn konna ġejjin. Ħalli kontu ġibi Marja Taran. Mhux hekk, u jekk jaf salvu l-ħatom miegħi x'jagħmel. Jekk kont taf ġiżi statajn. La ġiżi daqshekk, perché ma tidx toħroġ iżjed miegħi. Għandna jdik ta' lirik nippreferi ta' mhux ġiżi, għax id-diktar matura jekk iktar. Allora meta sejra ġiżi? Jien qedtilhom biex ma jirruk xejn lilek għalissa. Ja, għawġi praspur oħra. Il-kas kellem, iftaħ qalbek miegħi. ċappa tajn oħra msa differenza ġiżi. Jħastrazzi qed timla rasi bħal xejn. Vera li ċertu sinjali juruk ma sissa tmem xejn. Sinjali? Kellim tabib? Għamilti sama mediku? Għax għalfejn timla rasek? Naf li aktar l-qudiem irrid nagħmel eżami mediku? Ma sissa ma għamilt xejn. Si, int l-ewwel wieħed li se tkun taf meta nkun ċerta.
Issa ħammur nħu xawer u nintefa fis-sodda xillum veret nħossni għajjina u ndardra. Berik nizzi. Għandi ma teħd esplodi. Bomba ħora jaqqas min. Memx loqgħod titkwitiet. Għajjien. Laqsek, memx għatik la xemxie. Il-telefon? Il-bib mu. Xaq nistana telefonata urġenti. Ħammur niftaħ. Għal-sur Pippo, għaddi. Du Benita hawnijat? Kif għawqijat imma għajt jistri ftit. Jekk hija triqet, ħallih. U lebi, hija. Sur Kapilla. Għal-sur Pippo. ċandek bżon sur Pippo? Rrit nkellmek. Bejnietna. M'hemm xejn spiċċa kollox. X'spiċċa Benit? Sur Kappillan jekk jogħġbok, sur Pippo. Ġuda. Ġuda, li lekket. Ma ħadd li din il-kamra? Jekk koħti tridek, tieħdok, imma bejn u bejnek. Spiċċa kollox, sur Pippo. Isma, inti għawdik il-btala twila li għamilt. Għawdik lek moħħok? Jekk il-banda li nkellmek. Le, insija, il-banda mhux saddoq fil-festa? Sur Kappillan, għal dis-sena san zanżlu, set standardi ġodda. U għanna ħarqa tan-nar, laqqat ma kellna bħala fil-raħal. Merlu biċċa xogħol. Għaqdawk il-mortali, itfawhom fil-każin. Forsi tittellaħ ma smawit. Jekk minna mikom sad beżawni u sad keċċuni mir-raħal, sejr iżbal. Imma min jirfek keċċek mir-raħal? Int, dawk it-trilevat, mis-sek tifli, dawk ritratti, u xeni. Ġuda, dinta ġuda tal-gaxxajta. U għaxan jekk il-banda ma d-dox, il-festa ma sirx! Spedux qal, il-president tal-Kazin l-Aħmar, il-festa ma sirx. Għed muġek? U neġenellek, jekk il-banda ma d-dox, il-festa ma sirx, jien is-sirku tal-raħal, u nżommilkom il-permessi kollha. Taf xikun għaw? Baħ! ċemeterju mux festa? Tara, ħadet didni għali, għattem li xie bomba, tajt muġek? U għed il-noktob ġizella. Jien kon dawn, imma kelli nitlaq. Għax rajt qoddimi, xetan! ċitan int? Ġuda! Għarru l-ħed xteġġa dik il-kelma! Isa, tija! Tija! U d-dawar miċċek, xinti koħra fuq il-naħa l-oħra? Tajt mustanibta minna, għin kaxkar kol ma' bejgħin? Ġuda! ġad minnu. Għandim saj nifsaj. Here it is!